Minkejja li Kenneth Wayne kien il-Kummissarju tal-Aqdiet Volontarji sa ftit jimilu u lanqas biss ġie konsultat meta l-Ministeru tal-Edukazzjoni beda proċess biex inbiddel elementi fl-att dwar l-Aqdiet Volontarji. Dan minkejja li l-istess Wayne li rriżenja mill-pożizzjoni tiegħu il-ġimgħa li għadda f'rapport is-sena li għaddiet kien huwa stess li enfasizza fuq l-importanza li l-att tal-2007 jiġi emendat bl-iskop li jingħalqu loopholes li jħallu lok lill-organizzazzjonijiet lokali li jintużaw għal ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu. Ir-reviżjoni tal-emendi kienet konkluża fil-bidu tal-2017 u kollox kien lest biex jgħaddu għall-ewwel qari quddiem il-Parlament, iżda l-Ministeru ddeċieda li jagħmel it-tibdil mingħajr imqari jikkonsultah jew jinformah. Kellu jkun l-istess Wayne li skopra b'dan it-tibdil sforz il-pressjoni kontinwa li kien qed jagħmel fuq il-Ministeru ta' Evarist Bartolo dwar din il-materja. Il-Professur Wayne, li kien ilu 11-il sena jaqdi l-kariga ta' Kummissarju tal-Aqdiet Volontarji, qatt ma ngħata aċċess sa' reviżjonijiet li saru minkejja li dejjem ġimwiet li se jkun informat kontinwament. F'kummenti lil The Times of Malta, Wayne iddikjara li hemm ir-riskju li l-qudiem tiżviluppa sitwazzjoni ta' kriżi u għalhekk li rriżenja issa qabel iseħħ dan. M'hemm l-ebda mod li jien kont se nappoġġja l-emendi li saru mingħajr ma nkun ġejt konsultat dwarhom qabel jidħlu fis-seħħ, stqar Wayne. Saħansitra giddeb lill-Ministeru tal-Edukazzjoni li fi-stqarrija ddikjara li kien hemm bżonn proċess rigoruż biex l-emendi proposti jiġu approvati. Il-Professur Wayne stqar li dan il-proċess diġà sar bejn l-2016 u l-2017 u allura din hija biss skuża li ma tagħmilx sens. U minkejja li l-emendi għall-att tal-2007 huma ta' importanza partikolari biex fost l-oħrajn tiġi evitata sitwazzjoni ta' ħasil ta' flus u finanzjar ta' terrorizmu minn aqdiet lokali, il-Gvern baqa' jkaxkar saqajh milli jressaq dan quddiem il-Parlament għall-approvazzjoni tiegħu. Fil-fatt, frott in-nuqqas ta' avvanz f'dak li għandu x'jaqsam ma' rakkomandazzjonijiet li saru biex il-liġijiet ta' Malta f'dan ir-rigward isiru aktar stretti u tiżdied is-supervizjoni f'pajjiżna għandha ssir żjara minn membri tal-Manival. Dan huwa kumitat permanenti ta' monitoraġġ dwar ħasil ta' flus, l-finanzjar ta' terrorizmu u l-effettività tal-implementazzjoni tal-liġijiet internazzjonali. Il-Professur Wayne jisħaq li kien biss meta l-FIAU infurmat lill-Ministeru tal-Edukazzjoni b'din iż-żjara li l-Ministeru ra l-urġenza li għaddi l-emendi. Fi kritika wkoll is-Segretarjat Parlamentari ta' Clifton Grima, il-Professur Wayne iddikjara wkoll li kellu nuqqas ta' appoġġ minn kull livell tal-Ministeru fir-rigward tax-xogħol li kien qed jagħmel, jgħid li minkejja laqat mas-Segretarjat ta' Grima minnhom ma ħareġ xejn.